Il-Gazzetta Malta Today irrapportat li t-tabib George Vella se jkun il-President il-ġdid ta' pajjiżna għal 5 snin li ġejjin. Ir-rapport fil-Malta Today isegwi rapporti simili li ħarġu mill-Gazzetta The Malta Independent on Sunday aktar kmieni dan ix-xahar. Jekk dan hu l-każ, il-Prim Ministru Joseph Muscat ikun injora għal kollox it-talba għal sinjal ta' għaqda li għamel il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija. Sinjal li kellu jiġi billi jinħatar President li ma jkunx ġej mill-kamp Laburista. Dan huwa moment fejn il-pajjiż irrid jarmi u jinża il-firda. Jekk huwa minnu, jekk huwa vera li tħobb il-pajjiżek illi inti wkoll ma tridx il-firda. Għamel President illi jiġi mill-kamp oppost. Dan is-sinjal kien ingħata mill-aħħar Gvern Nazzjonalista immexxi minn Lawrence Gonzi meta kien inħatar George Abela bħala President. Fil-każ tal-President attwali Mary Louise Colero Preca, l-oppożizzjoni mmexxija minn Simon Busuttil kienet ivvutat favur in-nomina tagħha. Meqjus wieħed mill-aktar politiċi veterani f'pajjiżna, illum George Vella għandu 76 sena u twilet fl-24 ta' April tal-1942 fiż-Żejtun u ħall edukazzjoni tiegħu fl-iskola primarja taż-Żejtun u wara fil-Kulleġġ de la Salle. Fis-sena 1964 gradwa bħala tabib mill-Università ta' Malta. George Vella miżżewweġ lil Miriam u għandhom 3 tfal, Claire, Elaine u George. Fl-1976 ikkontesta l-ewwel darba l-elezzjoni fuq it-tielet distrett iżda ma telax u sentejn wara ġie elett fl-elezzjoni każwali biex ħapost Emanuel Attard Bezzina. Fis-sena 1996 kien inħatar Viċi Prim Ministru taħt it-tmexxija ta' Alfred Sant u reġa' ġie elett fil-Parlament Malti fis-snin 1998, fl-2003, fl-2008 u fl-2013. Jekk fil-jiem li ġejjin ikonna l-konferma uffiċjali ta' dan l-isem, it-tabib George Vella se jkun l-10 President tar-Repubblika ta' Malta.